Ilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Catalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room. Mela bela jselmilkom jagħtikom merħba 73 edizzjoni mis-sensiela Botta u Risposta llum programm mimli daqs bajda, diversi temi jaħarqu, diversi temi kurrenti wkoll. Sakemm ukoll qed nistennew lil Roberto De Brincat il-wieħed miż-żewġ mistiedna residenti ta' dan il-programm biex jidħol. Għandna wkoll diġà taraw l-ewwel setta membri li għandna fuq il-panel tal-lum. Naddu immedjatament il-vuċi anzi qabel ma diskutu t-temi tal-programm. Fakkakom qed il-live għal dawk kollha li jixtiequ wkoll jgħidu tagħhom fuq dak kollu li qed niddiskutu llejla. Tistgħu tagħmlu dan fis-sezzjoni tal-kummenti illi għandna miftuħa għalikom is-segwaċi tagħna, naf li hemm diversi argumenti illi ser nittrattaw illejla. Żgur mhux forsi illi ser nkunu niddiskutu wkoll dan daw diversi temi illi ser inħalli wkoll fidej Lorjana Brincat biex tgħidilna illejla fuq ix ħanitkellmu. Lorjana fidej. Fil-programm tal-lejla aħna ser niddiskutu Spurs ikabbru l-kriżi ta' Manchester United. Lautaro Vlahovic mill-ġdid isibu x-xibka. Nipprevedu t-tieni ġurnata tal-UEFA Champions League. Mela kif qegħdin taraw ukoll l-ewwel tema tal-programm tal-lejla hija t-telfa li Manchester United kisbu kontra Tottenham Hotspur il-biegħa. Qabel xejn, Roberto nsellimlek. Nsellimlek Antonello, nsellem il-mistednin li għandna magħna llum u dawk kollha li tisegwuna bħal ta' kull ġimgħa. Mela, Manchester United xej Tottenham 3 magħna għal din l-ewwel parti tal-programm għandna lil Maurizio Pepaj, uffiċjal għall-medja ta' Tottenham Hotspur Supporters Club Malta u l-President tal-Manchester United Supporters Club Malta Sur Joseph Tedesco li wkoll ringrazzjahom tal-li llejla ingħaqdu magħna għal dan il-programm. Mela, nibdew nitkellmu fuq din il-logħba sinjuri, naħseb l-aħjar. Joe, kontu home, telfa kera ħafna, outline ġenerali tal-logħba qabel ma nidħlu fit-temi li għandna pjanat. U mbagħad kif jispiċċa Joseph, Maurizio wkoll anke nistgħu naħdu l-ewwel kummenti ta' Roberto. Nsellimlek Antonello, Roberto u l-panel kollu li hawn kollegi tagħna llejla. Nsellem ukoll is-semmija tal-programm tiegħek. Fosthom is-supporters tal-Man United li bla dubju bħalissa huwa mument ta' xejn football-wise diffiċli għaliex nista' ngħid li huwa wieħed mill-iktar mumenti li niftakar f'daw l-aħħar snin li huwa mument daqshekk diffiċli. Middu meta telaq Ferguson niddubita kienx hemm iktar minn darbtejn oħra li kien mument daqshekk diffiċli fl-opinjoni tiegħi. Dan huwa mument partikolari ħafna fejn il-Manchester United matul daw l-aħħar xhur għaddew minn tibdil kbir internament. Bl-ekwist tal-25% li ħadu l-Ineos ġabu magħhom strutturi ġodda, ġabu magħhom nies li għandhom CV stajbin ħafna fejn jidħol suċċess fl-isport. Ġifieri il-klabb issa iddawwar b'nies li purament jifhmu fil-futbol, differenti mill-sitwazzjoni li konna ilna għaddejjin minn meta telqu Sir Alex Ferguson u David Gill 11 sena ilu. Situazzjoni li ġabet ħafna tama fit-tielet season ta' Ten Hag. Tielet season li ġi wara l-ewwel staġun kien promettenti ħafna, trebħet tazza wara 5 snin, tħanna f'Champions League, u mbagħad it-tieni staġun kien
second season syndrome, kien hemm ħafna fuq xi wieħed seta' jgħid injuries u ħafna raġunijiet oħra li xi tim ma pperformjax u ma lħaqx il-livelli li jew improvja fuq il-livelli li kellu fl-ewwel staġun. Ġie seta' bil-ġdid ġew ħafna nies ġodda, inbidlu ħafna nies internament illi forsi ma tkunx daqshekk ovvja ma jkunx isegwi daqshekk forsi internament ikun qed jiġri però nbidlu ħafna nies fl-istrutturi tal-klabb. Ġew akkwisti illi suppost issaddew mill-filtru ta' dawn in-nies, mill-filtru ta' dan il-manager u żgur ħadd ma kien qed jobsor qabel jew almenu l-għadda tal-Community Shield kontra s-City fejn rġajna nista' ngħid hekk labna logħba ras imbras mas-City bħalma kienet l-FA Cup Final tlifniha biss bil-penalties ħadd ma kien qed jobsor illi għadu laqqas spiċċa Settembru diġà tlifna żewġ telfiet kum ta' 3-0 tliet tidwiriet m'hemmx kelma oħra ġifieri m'hemmx fiex iddur ġifieri mingħand klabs li ovvjament Liverpool bidlu l-manager, Tottenham huwa klabb li dejjem ikun promettenti u dejjem joħroġ għall-okkażjoni fil-logħbiet il-kbar, però jekk il-Liverpool huwa tim li ġi Old Trafford u dawna għadhom l-istess formazzjoni li bena Klopp bidlu biss il-manager u xorta li hija meqjus bħala wieħed mis-superpotenzi li hawn fl-Ewropa bħalissa, aħna żgur maħniex dik il-klassifikanzi l-bot ħafna, però forsi l-logħba kontra Tottenham bl-iskwadra li ħarġet il-bira wieħed kien jistenna żgur ħafna ħjar billi rajna. Sakemm kienu għadhom 11 bi 11, għax forsi wieħed jista' jiddibatti u jgħid il-karta l-ħamra kienet ma kienx però dak huwa għalija nutli at this stage nitkellem meta kienu 11 bi 11 Tottenham xorta wrew ħarġu d-difetti kollha li dan it-tim għandu bħalissa. Naħseb the writing is on the wall, rajnija Van Gaal, rajnija f'Mourinho, rajnija sfaċċatament ħafna fi żmien Solskjaer u issa qed narawha fi żmien ukoll dan il-manager illi minkejja li ġab ħafna players illi huma ta' fiduċja tiegħu armajna b'tim kważi tal-Ajax, kollha ħafna minnhom il-players li kienu jilagħbu miegħu fi żmien meta kien mal-Ajax, sissa almenu dak li qed jipprova jitrasmetti jidher li mhux qed jasal. Mhux qed jasal mhux biss għax il-players huma out of form jidhru li hemm nuqqas ta' konfidenza kbira ma mhux qed jasal ukoll għaliex kif qed jispjegaw ħafna anke pundits u ħafna nies li jitkellmu l-bol m'hemmx sistema tal-logħob, m'hemmx sistema li tikkonvinċi li l-United jistgħu b'xi mod jerġgħu b'xi mod jersqu lejn il-pożizzjonijiet taċ-Champions League jekk jibqgħu jilagħbu b'dan il-mod u b'din l-istruttura jidher problemi huma serji ħafna. Sfortunatament u nagħlaq din ħafna qed jgħidu ovvjament is-supporters kollha tal-United li taw dik il-fiduċja l Ten Hag wara li intrepet l-FA Cup Mejju li għadda, naħseb illum ħafna minnhom għandhom opinjoni differenti, però se jiġri kif jitlaq Ten Hag. Għandha kbira. Neħdu naqraw tlajn ġenerali. Issa l-kapitlu Ten Hag non it-tek il jaħsbu mhux forsi. Maurizio. Trittixa l-mikrofonu. Nsellem lek Antonello u nsellem lil dawk kollha li qegħdin jarawna fuq il-paġna tal-Facebook tal-Kamra Sportiva u kif ukoll iktar tard fuq il-YouTube. Man United kontra Tottenham hija logħba fejn it-tnejn li aħna kellna bidu tal-istaġun mhux daqshekk b'saħħtu. Però l-bieraħ rajna l-famuż handball taħdem u ksibna riżultat tajjeb ħafna. Kienet logħba fejn dominajna l-aggressività u bil-possess tal-ballun mill-bidu sal-aħħar tal-logħba tista' tgħid. Ħaġa li rridu nibqgħu nibnu fuqha fil-logħbiet li ġejjin għax ma rridux li nimlew saqna bdi u l-lik huwa twil u jista' jiġri ħafna affarijiet. Id-diżappunt biss li għandi huwa li tlifna ħafna chances u s-sena naqgħu l-logħba qabel. Ħaġa li kontra Newcastle u kontra Leicester batejna jkollna ħafna possess tal-ballun, però l-finishing ma jkunx tajjeb. Nispera li nibqgħu nibnu fuq din il-logħba biex ovvjament niksbu post tajjeb fil-klassifika fl-aħħar tal-istaġun. Roberto, l-ewwel kummenti tiegħek fuq din il-logħba.
Jina finni naqbel ma għal sieħbi ġew, ġifieri jiena naħseb li l-era Ten Hag ila li waslet fit-tmiema mhux il-bieraħ. Naħseb kien żball li l-administration tal-United żammew il dan il-coach għax ovvjament rebaħ tazza. Naħseb li dak li qed juri l-pitch huwa l-ikbar ġudizzju li wieħed jista' jkollu rispettivament mill-opinjoni ta' nies u supporters differenti. Ovvjament jidher li hemm xi ħaġa ħażina, ġifieri għax ngħiduha kif inhi. Bħalma semma ġew fl-aħħar mill-aħħar, il-United daw 3 snin nefqu ammont kbir ta' flus fit-transfers, players li ried Ten Hag stess, players li kif semma ġew kienu miegħu mal-Ajax, ġifieri jafu lilu u jaf lilhom u jaf il-tajjeb u l-ħażin tagħhom, però xorta il-magna mhix taħdem. Allura bil-fors li hemm xi ħaġa ħażina, però biex inkun fair ukoll ma' dal-coach, naħseb li forsi is-supporters United jistgħu jaqblu miegħi, però qisu minn talaq Ferguson qisu hemm xi kers li l-ebda manager ma jista' jirnexxi ġo dal-klabb. U di rajnija Van Gaal, rajnija Mourinho, rajnija Solskjaer, rajnija Moyes, issa qed narawha Ten Hag. Ġifieri tul daw is-snin kollha kemm ilu l-spiċċa Ferguson, United kienu ferm attivi fis-suq ta' trasferimenti u akkwistaw players tal-livell għoli. Ġifieri on paper United għandhom tim b'saħħtu, però fil-ground mbagħad mhux qed jirrifletti dak li suppost qed juri dak li hemm on paper. U dan juri li hemm xi ħaġa ħażina. U jiena naħseb li anke l-fatt li kull staġun jinxtraw ammont ta' players, it-tim jerġa' jiġi rivoluzzjonat minn sena l-oħra, dik mhijiex xejn. Ġifieri jiena naħseb li United għandhom bżonn number one l-administration ipoġġu bil-qiegħda jiddeċiedu fuq viżjoni li jridu jaraw in the short, in the medium and in the long term għall-klabb u għat-tim, jidentifikaw coach li jkunu lesti jistapportuh, mhux jaħdem b'ħafna pressjoni li jrid jirbaħ from day one, ma jagħmlux daw l-akkwisti kollha fit-tim biex ovvjament kull sena tibda from scratch u naħseb li forsi by time kif kien ġara fl-80s meta l-United kienu ġabu lil Ferguson u dak kien viċin li jitkaċċa fil-bidu, jagħtu ċans ikollhom proġett li eventwalment in the long run ħalli l-frott. Però jekk ħatibqa' dil-pressjoni kollha, il-pika ovvjament li hemm ma' timijiet bħas-City, bħal Liverpool, bħal Arsenal, bil-ħtieġa li bil-fors tirbaħ b'mod immedjat. Naħseb dawk mhumiex il-mediċina li hemm bżonn għat-tim tal-United biex jerġa' ovvjament lura snin tal-glorja li nafuh qabel fi żmien Ferguson. U kif qed qabel, ġifieri illum il-ġurnata naħseb li United kellhom ċans kbir iġibu żewġ managers li naħseb kienu jtuhom dimensjoni differenti, żewġ managers Taljani, dak mill-aħħar darba semmejtu l-De Zerbi u llum insemmi wkoll il-Conte. Naħseb daw iż-żewġ managers kieku United marru għalihom ikollhom il-ġurnata l-affarijiet huma ferm differenti. Jiġifieri speċjalment Conte li ovvjament dejjem jirnexxielu jibni tim anke l-lavorja jieħu f'idejh tim li ma jkunx daqshekk b'saħħtu għajr għall-esperjenza li kellu ma' Tottenham. Naħseb li kien ikun ideali biex ovvjament il-United jerġgħu lura fil-livell li mixtieqa. Jiena ma naqbilx miegħek hawnhekk Roberto, se ngħidlek għal xi meta tqis illi lil dan il-coach nefqulu fuq li nefqulu, dis-sena reġgħu nefqulu u kull ma se nsemmi l-aħħar żewġ logħbiet. Logħba ma' 20 illi kienu diżastru assolut u l-bieraħ li letteralment they were all over the place. Ma nafx, jiena naħseb jiena personalment niskjera ruħi ma' dawk is-supporters illi qed jgħidu Ten Hag out. Jiġifieri. Antonella, żomm waħda. Jiena m'iniex ngħid li United għandhom iżommu l-Ten Hag biex ma niftehemx ħażin. Jiena lija Ten Hag huwa falliment. U għandu jitlaq illum qabel għada anzi jiena qed da missu telaq
fl-aħħar tal-istaġun li għadda. Salvato mhux issa. l-FA Cup, infatti, fil-fama tiegħi. Ma dik ma kienx skuża. Dik ma bħal pereżempju, biex nagħti eżempju, il-Juventus biex insemmi l-klabb li nżomm magħhom jien, l-għada li rebħu l-Koppa Italja keċċew il-coach. Is-soret kien hemm x'kien hemm fuq il-logħba, però xorta id-destin tal-Allegri kien magħruf. Jiġifieri dan ma ħallix effett biex huwa jsalva postu u l-istess ħaġa kellu jiġri b'Ten Hag. Da kien żball amministrattiv li ħallew il dal-coach. Li ovvjament kien diġà juri li tilef il-kontroll tal-vapur, ħallew hemm, prova jiġi players tiegħu biex anke forsi dressing room tkun aktar supportiva leħ u jipprova jkollu kontroll tad-dressing room ma jiena fl-opinjoni tiegħi naħseb il-dressing room tilfa kompletament. Right. U għalhekk qed ngħid li dak kellu jitneħħa fl-istaġun li għadda mhux issa, għax issa ovvjament coaches available ħan nisemmi isem. Jekk United forsi jagħmlu bidla fir-rotta, l-unika isem li nara li jista' jkun huwa Zidane. Issa Zidane huwa bniedem intelligenti u ma naħsibx li ħajaċċetta li jmur ġo klabb li għandu daqsdak taħwit wara ġo fih, jiġifieri ħadd tkun diffiċli ħafna biex Zidane jikkonvenċu ħalli jmur magħhom. Però il-froġa saret diġà, ġifieri dan issa huwa riżultat ta' deċiżjoni ħżiena li ttieħdu fl-aħħar tal-istaġun li għadda. Però Ten Hag għalija missu jitlaq illum qabel għada, ġifieri da jrid jerfa' responsabilità ta' xogħlu u tar-riżultati li qed jikseb. Ġo, għaliex qed nitkellmu jiena u Roberto li inżommu ma' klabs differenti. U tajjeb billi nisimgħu tiegħek ukoll, x'inhi l-pożizzjoni tiegħek? Għandu dritt għall-opinjoni tiegħu, ovvjament, jiena għal Roberto ħafna affarijiet ma naqbilx magħhom. Ħafna affarijiet ma naqbilx magħhom, fosthom ċertu ismijiet ta' managers, però mhux se nsemmi xejn għax propjament hemm manager partikolari li huwa quite high on the agenda li huwa Gareth Southgate li jista' qed jissemma b'ċertu mod issa, kien diġà qed jissemma fis-sajf wara li keċċa minn coach tin-nazzjonali Ingliż, però jien mhux se nsemmi l-ebda x'manager nixtieq għax ħanajdlek, meta ġġib manager f'livell ta' Van Gaal li tkeċċaw kollha dan li rebaħ tazza, sewwa ġifieri rebaħ l-FA Cup u l-għada tkeċċa. Meta ġġib coach tal-livell ta' Mourinho, illi daw kollha kellhom suċċessi kbar at club level, ejja ma nċawċux ġifieri daw qed issemmi coaches b'CVs kbar. Qed tifhem, it-tnejn li huma ma ħadimx. Meta tiġi biex tkun bil-qiegħda fuq sit, bħalma huwa s-sit tal-manager tal-Manchester United, meta tela Sir Matt Busby lejn bidu tas-sebgħinijiet damu kważi 18 sena il-United biex sabu manager illi eventualment biddel kompletament ir-rotta uħa il-mazz fideh. Ġifieri meta jkollok manager li jkun ilu żmien twil bħalma kien Ferguson, ħalla patrimonju sħiħ ta' suċċessi bena l-klabb reġa' ġabu minn Sleeping Giant, reġa' ġabu world class, top of the range, telaqu, ma telaqxu biss, telaq wieħed mill-aqwa dirigenti li qatt kellu l-klabb għal-menu fi żmien Camilli Nation li huwa David Gill, telqu ġiex persuni f'daqqa l-klabb ħaduh f'idejhom l-Amerikani u tajjeb li semmi u kulħadd tifakkar kemm nefqu flus il-United matul is-snin biex provaw jibnu tim li b'xi mod jew ieħor jistgħu jerġgħu jiġu ċċelenġjaw. Però ma ninsewx illi fi żmien meta kienu jsiru l-akkwisti fi żmien Van Gaal u fi żmien Mourinho u anke fi żmien Solskjaer sa ċertu punt. L-akkwisti kienu jsiru mingħand nies illi daw il-suġġett tal-futbol ma jifhmux fih. Dawn l-Amerikani meta ġew ħadu offer it-tim tal-United kienu jpoġġu avukati ħbib tagħhom in charge mir-recruitment. Ma jifhmux fil-futbol. Il-struttura li hemm illum, hemmhekk forsi fejn ma naqbilx ma Roberto li qalem ħafna taħwit. L-istruttura li hemm illum inbniet struttura sħiħa hemm nies professjonali hemm nies ta' ċertu portata li qegħdin in key areas fil-klabb inbidlu nies li jieħdu ħsieb ir-recruitment. Bħalissa hemm kollox qed jidher doom and gloom at the high level, però min isegwi l-United bħalma nsegwuhom aħna at under 18s and under 16s level hemm kwantità kbira ta' talent kbir. It's being nurtured li hopefully ftit minnhom they can make it, dejjem tispera.
F'dawn l-aħħar snin rajna l-Garnax u rajna l-Majno, ġifieri xorta il-klabb għadu qed jipproduċi plejers ta' ċertu kwalità. So, għadhom kam ħadu Stilla u Bi Martin minn l-Arsenal illi huwa meqjus bħala top player. Qed tifhem, ġifieri għad għandu 19-il sena ġie cleared din il-ġimgħa. Ġifieri hemm ħafna xogħol għaddej fil-klabb pożittiv u hemm ħafna affarijiet li wieħed iħares il qudiem lejhom. Is-sitwazzjoni hija li bħalissa dak li suppost kellu jkun sajf illi mela l-kulħadd ċertu tama x'issa ġibna plejers illi mhumiex plejers bħalma konna ġibna l-Di Marija, bħalma konna ġibna l-Schweinsteiger, dawn kienu plejers illi ġibna bħalma ġibna il-tal-Arsenal, il-Sanchez, dawn kollha ġibna plejers biex jinbijaw il-flokkijiet biex isir il-business dak iż-żmien. Ma kienux plejers li kienu parti mill-istrateġija tal-manager li kien hemm fi żmien li ġabuhom daw il-plejers. Okay, kien hemm nies illi jġibu daw il-plejers just nmorru għand Sanchez in a January window, nġibu player biex nisfidaw is-City u ngħidu aħna konna kapaċi nġib neħtajnek paga madornali biex spiċċajna nħallsu il-paga tiegħu waqt li kienet jelab mal-Inter. So those were different times for the club. Dan hu żmien differenti tal-United. Bid-differenza li ovvjament dak li wieħed qed jistenna li jara wara dil-ħidma kollha li saret minn wara l-kwinti mhix isseħħ. Sewwa qabel il-logħba ta' Tottenham, qabel il-logħba ta' Twente kellna telfa mal-Liverpool, però l-partiti l-oħra konna sventurati mal-Crystal Palace, konna sventurati mal-Brighton, fortuna ma tkunx qed tgħinek ma jiġix mument tajjeb, però x'ħin tibda tara lil players illi inti tant fdajt fihom mhumiex kapaċi jwaqfu player letteralment għax insemmu l-gowl ewwel wieħed ta' Tottenham. Player li jaqbad il-ballu mill-kaxxa ta' wara jibqa' diħal jasar sal-lajn ta' wara jaħbi cross fin-nofs jiskurjaw. Hemm xi ħaġa wara t-tielet minuta dan qed niftehom mhux hemm xi ħaġa ħażina fil-mentalità u fl-istruttura ta' kif qed jiġi preparat it-tim. Min ħajsolvija mhux jien żgur. Però the writing nerġa' nirrepetiha is on the wall u jien nemmen mingħajr ma ngħid Erik ten Hag out u jien għax ma tantx nemmen b'dawn it-tip ta' statement, imma jien nemmen that we are now, the manager is now at a point of no return. Għax il-pressure tantu kbir illi ma tistax taffordja terġa' titlef mal-Porto nhar il-ħamis. Assolutament ma jistax jaffordja. Issa kif ħajreaġixxu l-players fil-logħba ta' l-ħamis għax kif jgħidu dejjem issa the biggest game is the next game. So ġifieri the most important one hija the next game. Wieħed qed jara kif ħajreaġixxu daw il-players illi tant għandu fiduċja fihom u tant tawna tagħma li b'xi mod jew ieħor it-tim issa jisterġa' jinbena. Però qalu ma this is a project which is going to take time. Tajjeb daw il-proġetti kif qal tajjeb Roberto wkoll ma tistax taqbad u tajt jiena. Issa tista' ġib il-min trid, però jekk inġibu ċertu managers x'ħansemmi smijiet. Jekk inġibu ċertu managers li kif l-affarijiet ikunu sejrin ħażin jibdew waħdu fil-plejers quddiem il-medja, dawk ma nixtieqhomx ikunu l-manager tat-tim tiegħi. Mela, provajt użajt tara diplomatika hawn il-ġus. Però anki jiena smajt ukoll aħbarijiet jew suggerimenti ħanidulhom hekk Van Nistelrooy temporanju u mbagħad naraw x'jiġri f'Ġunju. Diversi huma coaches, il-coaches illi bħalissa huma disponibbli biss ħalli nifqu ftit minn Manchester United u morru naqra Maurizio Rejndek naqra ħalli nisimgħu naqra minn għandek ukoll. Player li kellu logħba kbira l-bieraħ kien Brennan Johnson, skurja l-gowl tal-ftuħ, għamel ħafna ħsara. Jiena li naħseb kien l-aqwa player tal-logħba l-bieraħ, ma nafx inti x'taħseb. Johnson kien player strumentali fir-rebħa tal-bieraħ kontra l-United, però fl-opinjoni tiegħi il-player tal-logħba kien Van de Ven, il-fatt ħada l-man of the match, li kien strumentali fuq wara kif ukoll fuq l-attakk. Bu player veloċi ħafna li kapaċi joħloq problemi anke fid-difiża tat-tim oppost bil-ġirid veloċi tiegħu, dirajnija f'ħafna logħb anke s-sena l-oħra. Kif għamel kontra l-United fejn wasal biex l-istess Johnson skurja. Minnaħa l-oħra Johnson player li beda jirċievi ħafna kritika dal-aħħar fuq il-social media fil-fatt talaq xi profili tiegħu. Però ta' risposta l kulħadd għax ma jistax jaf jiskurja. Dik l-opinjoni tiegħi.
Roberto, niddiskutu l-aspett tattiku tal-logħba. Ħallew ħafna spazji min-naħa ta' Manchester United matul din il-logħba u anke meta tara l-istatistika jiena ħaġa li laqtitni ħafna, ovvjament Għodix nismu minnant il-mistednin tagħna ta' Voldiri apparti minnant Roberto, ma peress Roberto huwa l-coach ħanejtu hekk. Iktar tidħol fiha inti 38% possessjoni min-naħa ta' Manchester United. Naħseb di lajnu laqasit ma niftakru Manchester United daqshekk gravi, biss Roberto, forsi kun xi ftit kummenti tattiċi fuq din il-logħba qabel ma nkomplu mal-mistednin tagħna. Apparti l-istatistika ħajdu kara li il-fatt li kollok ħafna possess tal-ballun ma jfissirx li tirbaħ il-logħba. Jiġifieri biex nizzika ftit Antonello, meta rbaħtu ċ-Champions League taħt Mourinho bil-counter attack irbaħtu għaċ-Champions League. 100% Jiġifieri il-possess mhuwiex Mhuwiex kollox. kollox, imma meta tkunsidra anki l-istil ta' futbol li bdejna l-United bih. Ifhimni, il-possess huwa importanti għal ħafna fatturi, però ma jiggarantilekx li ħatirbaħ il-logħba, ġifieri biex inkunu ċari. Però jiena l-iktar ħaġa li xxukjatni l-bieraħ kien in-nuqqas ta' dixxilpina tattika li kellhom il-plejers ta' United li qisu ħadd ma jaf x'inhu r-rol tiegħu, min ħajmur jittakilja plejer li tilab il-ballun bħalma semmejna l-gow dik l-avvanzata kif jgħidu Taljani li jagħmel id-difensur ta' Tottenham li baqgħet letteralment ground sħiħ u ħadd ma ttakiljaħ, ittakiljaħ biss jien wasal fl-aħħar biex jagħti il-pass quddiem il-lasta. Ġifieri anke n-nervożiżmu li kien hemm fil-plejers, it-tackle ta' Bruno Fernandes, il-captain tat-tim das, ovvjament min jgħidlek kienet ta' tkeċċija, min jgħidlek kienet naqra ġusta, ma ngħidu kieni fl-aħħar mill-aħħar il-plejer tkeċċa u ħalla t-tim tiegħu il-plejer inqas. Jiġifieri il-ftuħ enormi li kien hemm fid-difiża, jiġifieri jurik li m'hemmx setup, m'hemmx stil ta' logħb u m'hemmx dixxilpina tattika, m'hemmx teamwork, jiġifieri hemm il-kunċetti kollha bażiċi ta' tim ta' dak il-livell għax mhux nitkellmu livell amateur ġo Malta, dak nitkellmu Premier League Ingliż l-aqwa kampjonat fid-dinja, Manchester United tim bi storja kbira, tim mimli plejers ta' fama internazzjonali u tara dik il-livell ta' wirja. Xi ħaġa ħażina hemm. Imbagħad jibdew ġejjin ċertu mistoqsijiet. Il-plejers qed jagħmlu apposta biex jitkeċċa l-coach. Għax ifhimni dawn huma affarijiet li jseħħu fil-logħba tal-futbol jekk il-coach tilef id-dressing room. Il-plejers mhux ħajsegwu l-ordnijiet li ħajtihom u l-istruzzjonijiet. U ovvjament it-tir tagħhom jekk verament tilfet id-dressing room ħajkun dak li l-coach jitneħħa illum qabel għada. U l-unika mezz biex il-coach jitneħħa kif? Bil-wirja tkun diżappuntanti u ovvjament il-blame jieħu dal-coach u jispiċċa jitkeċċa. Jiġifieri m'hemmx alternattiva oħra, però ovvjament fl-aħħar mill-aħħar issa aħna maħniex qegħdin fit-tim ta' United u ma nafux hemm internament, però ovvjament jiena wirja bħal tal-bieraħ kieku jien supporter ta' United inħossa insult għal dawk kollha li kienu preżenti hemmhekk ġew Old Trafford, insult għal dawk kollha li segwu tim fuq it-television minn madwar id-dinja, tara dak it-tip ta' wirja huwa insult fl-aħħar mill-aħħar, dan ma niftakru tal-United daħlu xeba flus mill-merchandising, ġifieri s-supporters huma fond qawwi ta' dħul finanzjarju. U mbagħad il-plejers jagħtu dik il-wirja, dak huwa insult b'kull rispett. U da ma tgħidx huwa tim kif tkellimna l-ewwel li forsi għandu nuqqas ta' plejers da kull staġuna tiġibu barra plejers pagi fenomenali, pagi u ħlasijiet li jiswew ħafna flus u xorta riżultati u aktar minn hekk il-wirjiet huma deludenti għall-aħħar. Allura hemm problema. Issa ġew l-ewwel semma għax ġabu nies kompetenti, all right, naqbel. Però fl-aħħar mill-aħħar l-iktar deċiżjoni importanti li kellhom jieħdu daw in-nies ma ħaduhiex. Ħallew manager li tilef il-fiduċja tal-plejers għal-nqas il-wirjiet hekk juru. Right. U spiċċaw f'mument ta' kriżi totali. Jiġifieri
L-iktar deċiżjoni importanti, l-iktar deċiżjoni li kellha tqajjem terġa' l-ambjent ta' Manchester United ma ttieħdiġ. Għalfejn? Għax rebaħ tazza dana kollu. L-evaluation minn naħa ta' dawn in-nies ma sarit sew. U llum il-ġurnata qed jinqata' l-frott ħażin ta' dik id-deċiżjoni fl-aħħar mill-aħħar. Ġifieri jiena nifhem li Club United għandu jkollu nies kompetenti u nies li jifhmu f'xogħolhom, però mbagħad fl-aħħar mill-aħħar inutli tagħmel scouting ta' players biex tara l-miħa tixtri u l-mille, jekk imbagħad inti fit-tmun tat-tim ħallejt bniedem li m'għandux il-fiduċja, ma jgawdix mill-fiduċja tad-dipendenti tiegħu, dik hija l-agħar deċiżjoni li tista' tieħu dak bħal meta inti għandek kumpanija, general manager li tilef il-fiduċja tal-ħaddiema li jirrispondu lilu u l-kumpanija tibda tereq. Jekk tħalli l-general manager hemm, inutli. Nista' ngħid kelma please. Għax inti Roberto għad qabel, inti fil-bidu l-ewwel intervent għad il-United iridu jagħmlu issa investimenti jġibu manager u żgħid kelma u jissapportuh. Mela, dal-manager melux hemm 10 snin, dal-manager ilu hemmhekk żewġ staġunijiet, tajjeb żewġ staġuni. Fiż-żewġ staġuni rebaħ ġiex tazzi. Big deal għal-United kienet importanti għax kien ilhom 5 snin qabel il-li kap ta' Newcastle ma jerbħu tazza. Allura l-rebħu tazza x'inhi rebħu tazza, mbagħad rebħu l-FA Cup u rebħu kontra l-City. U kif waslu final kollha nafu kif waslu final tal-Liverpool u tal-Coventry u millimetru salvaw minn imma rebaħ tazza. Li tissapporti ma naħseb li kienet deċiżjoni ma kienx hemm the high profile person ideal lest li tista' taqbad u ġibu. Naħseb dak sajf ma kienx hemm għax dak iż-żmien konna nħarsu u nippruvaw naraw min jista' jkun illi jista' jiflaħ għal dak is-sit. Però id-deċiżjoni żgur kienet isma' tkellmu miegħu, jafu xi proġett għandu, jekk hux staberni jew le dik hija xi ħaġa diskutibbli minn xiegħed hemm ġew ma nafx. L-informazzjoni li għandi hija li hu stabern, tajjeb ħafna mhux ftit. Però daw is-sapportjaw għalhekk ġifieri dik li mhux qed jaqbel mal-bidu jingħad issa, dana ma jistgħux klab bħal United jibqgħu jbidlu l-manager darba kull sentej jew kull 3 snin jaqbdu jbidlu l-manager għax dana tas-sajf barra li nxtraw il-players għaddew ukoll ħafna players barra mill-klabb. Illi konna ngħidu żmien il-United għandhom xabha Deadwood, sewwa ma talaqx kollu Deadwood għax wieħed mill-ikbar player, l-iktar player illi nafaq fuq Den Haag li huwa Anthony il-Brażiljan baqa' hemmhekk qed tifhem u dak huwa wirja ta' bad judgment. Xi ħaġa ħażin il-flus kollha li tħallsu għal dak il-player. Xi ħaġa ħażina. Imma li sapportew jien fl-opinjoni tiegħi kont wieħed li ssapportajt tad-deċiżjoni. Illum naħseb it is not tenable anymore. Pożizzjoni tiegħu. Dik hija l-opinjoni tiegħi. Ġew, ħan ikkummenta ftit fuq li qed. Jiena meta qed li United għandhom bżonn iġibu coach u jissapportuh, ovvjament. Jissapportuh f'tali sens li jisma' you don't have to win from day one. You have a long-term project, take it, you own it, u mbagħad at the end of the project jidu naslu għat-target tagħna sewwa. Però il-Ten Hag sapportew, però llum il-ġurnata huwa evidenti li da tilef il-fiduċja tan-nies tiegħu. Ġifieri inutli ħadd toqgħod tissapportih. Jien mbagħad li nikkritika hija il-fatt li għadna fil-bidu tal-istaġun għax illum spiċċa Settembru, ġifieri għadna fil-bidu tal-istaġun. U diġà huwa imminenti li l-United ħajbidlu l-manager. Id-deċiżjoni setgħet ittieħdet 3 xhur ilu kien ikollhom sajf sħiħ il-manager ġdid biex ovvjament jibni t-tim li jixtiequ għax fl-aħħar mill-aħħar nkunu realistiċi. Ir-riżorsi tal-United huma kbar u coach u manager ma jkollux problemi biex ovvjament jibni t-tim li jixtiequ bil-players li jixtiequ u ovvjament jien naħseb li kien kollu il-ġurnata l-pożizzjoni tal-United hija ħafna differenti minn dik li qiegħda fil-preżent. Inti semmejt il-Lentni, jażem ilek plejer ieħor, il-Sancho.
Right. Iva, imma il-biċċa x'inhi? Li da kien hemm konflitt jew nuqqas taqbil se jaħlu li trid bejn żewġ partijiet il-coach u l-plejer. Sancho mar ma' Dortmund ibrilla, mar ma' Chelsea ser tajjeb. Right, għalfejn tibqa' twebbes rasek ma tpoġġix bil-qiegħda ikun hemm medjazzjoni. Alright, u kulħadd ikun on board. Għalfejn titlef plejer bħal Sancho sempliċiment biex turi li you are the boss. Right, dawn huma affarijiet. Jien anke pereżempju tara transfers mela. Il-bieraħ lab il-Lugarte fin-nofs u nsejt minn kien ieħor. Issa għandu l-Casemiro li pereżempju kien acquist. Right, kulħadd jaf minnu Casemiro, intefqu ħafna flus fuq Casemiro. Imma ovvjament ċorta dal-istaġun prefera li jġib midfielder ieħor fin-nofs. Allora x'jiġri? Meta inti għandek plejer ta' dak il-livell, dan ma ninsewx da ma' Real Madrid rebaħ kollox ma' Real Madrid fit-tim nazzjonali Brażiljan, ġifieri Casemiro kulħadd jaf x'inhu. Tibda ġġib plejers fil-pożizzjoni tiegħu, il-plejer ħajbda jitlef il-fiduċja. Issa tgħidli imma jkun hemm il-competition biex ovvjament kulħadd iżomm il-forma, alright, veru. Imma iktar inti ma ġġib plejers fl-istess pożizzjoni, ħatoħloq konflitti interni fit-tim. Illum orajt hemm ir-rotation għax qed jilagħbu l-Europa League, il-United allura jkollhom iktar lok mit-timijiet l-oħra, eċetera, eċetera. Imma xorta, jien anke dik il-ħaġa pereżempju tara l-ġimgħa jilagħbu 11, il-ġimgħa ta' wara jerġa' jbiddel, il-ġimgħa ta' wara jerġa' jbiddel, m'hemmx konsistenza. M'hemmx, isu dejjem qed jipprova jsib il-plejers f'liema pożizzjoni l-aħjar li juru l-forma tagħhom. Jekk ma jrendux il-logħba ta' wara jaqlagħhom, idaħħal oħrajn, allura m'hemmx konsistenza fit-tim. Jien anke pereżempju b'kull rispett, l-istaġun li għadna nagħtu mod jilgħab il-Eriksen holding midfielder. Eriksen mhux ta' holding midfielder. U biex ngħid oħra issa, neħħejtu l-McTominay plejer li s-sena l-oħra salvakom f'bosta lobiet. Right. U diġà juri l-potenzjal tiegħu man Napoli. Ġifieri ma dawn huma deċiżjonijiet li jiena ma nżommx ma' United bħala osservatur tal-futbol, ngħid imma tal-manager miġnun. Neħħa plejer li dejjem qalgħu mix-xitt ħanuża terminu Ingliż. Alright, kemm il-darba l-istaġun li għadda u daqqa badura meħlem. Ġifieri dawn huma deċiżjonijiet li juru konfużjoni jiena qed nara fil-klabb ta' United anqas fit-tim. Konfużjoni, ħanuża t-tim mhux il-klabb. Fit-tim u fit-dressing room qed nara konfużjoni. Inqas dal-aħħar sena u nofs, konfużjoni tkun hemm fit-tim. U naħseb dik illum il-ġurnata dak huwa riflessjoni ta' dil-konfużjoni li hemm. Però jiena ma naqbilx li kultant dejjem jeħel il-manager u l-players ishom kif primadonni fit-tim li qatt m'għandhom spalla x'da alright, il-manager alright, ikollu tort. Imma ċertu affarijiet mill-plejer li tiġi wkoll li ma jkollux grinta mill-plejer dat ngħidu players professjonali qed itħallsu pagi tremendi. Ma nipretendix li qed nitkellem anke fuq it-Tottenham, ma nipretendix li plejer bħal Ndombele pereżempju konna xtrajna mlaqqas effort ta' xejn ma jagħmel. Ġifieri il-plejers jridu jagħtu wkoll narħhom il-fisdin jiena f'dilera ta' futbol il-plejers. Casemiro meta nxtara Casemiro nxtara fl-aħħar sekondi ta' transfer market. Dak iż-żmien kien stopgap solution fl-ewwel season ta' Ten Hag għax kien hemm nies inkompetenti fit-transfer market tal-United tajjeb, ġifieri wieħed issa faċli tajda meta jkun għaddej it-tim minn dis-sitwazzjoni li qegħdin faċli taf kemm faċli twaddabtajn imma iċ-ċirkustanzi kieku kellna nħarsu lejhom waħda wara l-oħra. Is-sena l-oħra waħda mill-pożizzjonijiet fejn United kellhom problema kienet il-midfield. Dana għandu fiduċja f'dan Ugarte li jien ftit li xejna fuq u nerġa' ngħid mhux billi taraħ jilgħab tajjeb mal-Paris Saint-Germain meta tiġi fil-Premier League huwa a completely different type of football tajjeb ġifieri hemm ħafna players li McTominay ħajkun stilla
mal-Napli, m'għandix dubju, ara l-istorja ta' Lukaku, issa sewwa meta ġie fil-Premier League u meta kien jilgħab l-Italja u l-Ingilterra l-futbol huwa differenti. Sewa mhux qed ngħid wieħed aqwa mill-ieħor, però l-Ingilterra hemm ċertu speed fil-logħba tal-futbol illi jekk inti m'intix kapaċi li tikkerja ruħek fiha ħadbati. McTominay telaq minn mal-klabb minħabba raġuni ta' fair play rules. Tajjeb, mux, dika hija stat ta' fatt, mux qed jgħidha ġew teleskodin, hija stat ta' fatt. Issa x'telaq McTominay u ma telaq xi ħadd ieħor, hemmhekk jiena jiddispjaċini dejjem meta jitlaq plejer li għamel 22 sena jilgħab mal-klabb tiegħi li minti se tirreplacja l-engagement li għandu mal-badge, mal-imħabba lejti, ma jirrispett lej supporters, għak minti se tirreplacja, waħda mill-weġġat tiegħi semmejt il-McTominay, vera. Però kien hemm raġunijiet. Għax dan derlu li ġab il-lugar tiegħu ħajkollu dak it-tip ta' midfielder li jista' jiffit jaħma majnu. Qed juża l-Eriksen u labu fit-tliet lobbiet ta' qabel il-bieraħ illi kien mhux Eriksen illum ma jistax jibnu fuq Eriksen il-United, jiġifieri Eriksen kien qiegħed hemmhekk ġabu again bħala plejer stop gap. Qed tifhem sakemm dana beda jibni t-tim. Jiena li tajt Ten Hag tilef id-dressing room għalija hija spekulazzjoni. Għax da diffiċli biex jidlef dressing room li magħmula minn maġġoranza kbira ta' players li ġabu ta' fiduċja tiegħu, l-iżbalji tal-bieraħ kienu ta' Ugarte, ta' delikt, ta' daw players li għadu kemm ġabhom mal-klabb, għadu kemm ġabhom. Daw qed jagħmlu rewwixta kontra l-manager, jien ma nafx. Is-sitwazzjoni mhijiex tajba, imma jiena li telef id-dressing room xorta tibqa' spekulazzjoni. Ġo, ismani, ħanajdlek ħaġa, ġifieri għandi rispett lilek li qed tgħid inti. Però qed nitkellem mill-esperjenza tiegħi bħala coach. U anke minn stejjer tal-passat, ġifieri meta tim jagħti dik it-tip ta' wirja hemm bosta fatturi għal fejn jagħti dik it-tip ta' wirja. Da ma ninsewx, dawn huma players li xogħolhom huwa l-futbol. Ma ninsewx li daw kuljum preċett jitrenjaw flimkien. U suppost jilħqu ċertu livell ta' automation bejniethom, jilħqu livell ta' understanding bejniethom, dak nitkellmu top level ta' ġifieri mhux nitkellmu Premier League ta' Malta, top level fid-dinja. Ġifieri jiena għalkemm ġab il-delikt, il-Mażrui, players li ovvjament ritu għax kienu tiġa miegħu, ma jfissirx li da il-players li kienu hemm tiġa ma darux kontrih. Ġifieri ħansemmilek każ, tiftakru żgur inti. Meta Brian Clough mar mal-Leeds. Meta Brian Clough mar mal-Leeds, right, ġab players li kienu miegħu mad-derby. Però id-dressing room kien tiġa kontrih, tlieta kontra skwadra sħiħa mhu ħajamlu xejn u ta' spiċċa wara f'xahar u nofs tkeċċa. Ġifieri l-istorja tgħalmek. Meta l-plejers jiddeċiedu li l-coach ma jridux, daw ħajamlu minn kollox biex il-coach jitlaq. U sfortunatament ma jiġibux rispett la lejn il-klabb, la lejn is-supporters. L-unika interess tagħhom huwa li neħħu l-coach. Jien naħseb il-United qegħdin f'dik is-sitwazzjoni llum il-ġurnata u jiena nerġa' ngħidlek jiena ma nżommx ma' United, però kieku Ten Hag jaqbad jerfa' responsabilità u jitlaq bil-kwiet, joħroġ with flying colours. Aħjar milli joqgħod jistenna li jitkeċċa, ovvjament jekk jitkeċċa aħjar għalih għax ħajn jieħu l-flus tal-kuntratt. Ġivissa hija kwestjoni wkoll ta' finanzi u prestiġju personali u pride. Jiena ma nistax nitkellem ta' coach, jiena ta' supporter nista' nitkellem biss allura ovvjament nitkellem bil-kappell tiegħi ta' supporter. Eżattament, mela xil-ħin ħarab għal dan il-parti tal-programm. U ser ikonna kważi nagħlqu għal daqstant. Domanda żejra fil-qosor il-Mawrizio, mbagħad ngħaddu għal Club News min-naħa ta' Mawrizio ta' ġew. Mawrizio, s-sinifikat dan is-suċċess għal Tottenham meta tqis illi din ir-rebħa ġiet mingħajr il-kaptin tagħkom, Son. Li terba' ġew Old Trafford dejjem qed ikuraġġ sabiex kompli tibni u tajt li għad fi triq tajba. Però l-istaġun huwa twil u rridu neqpaw nżommu l-konsistenza. Sena l-oħra b'koll bdejna tajjeb u mbagħad bdejna mmajnaw. Ġifieri l-konsistenza hija xi ħaġa li rridu nafsu fuqha.
biex nispiċċaw fin-naħa ta' fuq tal-klassifika għax naħseb lan din is-sena nkunu realistiċi huwa li nerġgħu nakkustaw post fiċ-Champions League. Grazzi ħafna, mela, Manchester United Supporters Club Malta, Tottenham Hotspur Supporters Club Malta, bħas-soltu l-ispazju dedikat għalikom biex bħala clubs tagħtu l-aħħar aħbarijiet mill-clubs rispettivi tagħkom. Joseph, tista' nibdiet. Kellna staġun li għadda impenjattivissimu għed mill-iktar staġun impenjattiv li għad kelli f'Ombri kamilni f'27 sena li nipparteċipa fil-kumitat tal-United Supporters Club. Issa ħadna daqsxejn il-brejkiet, però ovvjament il-klab dejjem attiv, dejjem għandna attivitajiet għaddejjin, għandna numru ta' fundraising activities ukoll. Nistiden il-kull minn qed jismana li jekk tixtiequ tinaqdu bħala membri easy ħafna titlu fil-website tagħna u tistgħu ssiru membri mill-website mod online. Isseguna fuq il-Facebook page tagħna li hija l-ikbar Facebook page li hawn Malta 1.9 million likes. U nżommu ġurnata ħafna. Ovvjament għandna l-Instagram għandna 44,000 followers, hemmhekk ukoll hija b'saħħitha wkoll l-Instagram page tagħna. Nħajjar il dawk kollha li jixtiequ jżommu ruħhom aġġornati mas-supporters club tagħna u mal-attivitajiet tagħna biex isegwuna fuq social media tagħna. Forse ukoll ta' numru sabiħ ta' membri u followers illi għandkom Maurizio min-naħa tagħkom. Għana fis-6 Ottubru se jkollna magħna lil James Black, magħruf ħafna bħala bl-ispettaklu li joroq fil-ground ta' Tottenham. Dal-avveniment jisiraw biex l-iktar informazzjoni jitlu fuq il-website tal-Malta Spurs jew fuq il-Facebook pages tagħna li 24 sija għaddejjin bażikament. U jkun hemm iktar informazzjoni. Grazzi ħafna. Mela, grazzi Joseph u grazzi Maurizio ta' dina l-ewwel parti se mmorru għall-ewwel break pubbliċitarju fit-tieni parti tal-programm jingħad minn Joseph Magli għan niżed kontroversi x'niddiskutu din id-darba minn hawn Malta niftħu dik il-kwarta fuq it-temi l-oħra ta' matul il-ġimgħa qabel ma mbagħad nidħlu għat-tielet parti tal-programm. Għal-naqstant, ibqgħu magħna għaliex dawk se nġu nkunu magħkom. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd, post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220.
Merħba lura t-tieni parti tal-programm Botta u Risposta, issa jiena għatmana wkoll Joseph Magri. Joseph, insellimlek qabel xejn. Nsellimlek Antonello u nsellimlek Roberto. Mela, nibdew b'din it-tieni parti tal-programm fejn se niddiskutu prattikament issa xi ftit fuq temi rikurrenti oħra bħas-soltu. Marsa żejra lejn dak kollu li rajna fil-360 Sports Malta Premier League matul tmiem il-ġimgħa fejn kellna dawn ir-riżultati. Floriana 2-0-1, Marsa Xlok 2, Balzan 1, Mosta xej bil-Kirkara 1, Naxxalajns xej. Għandu Spartans 6, Slima Wanderers 2, Melita 2, Zabbar St. Patrick 1, Hibernians 2. Il-klassifika fit-6 ġurnata tal-Kampjonat Premier tara bil-Kirkara l-ewwel 6 fil-punt, Floriana u Slima 12, Ħamruma Hibernians 11, Zira 10, Mosta 6, Balzano Melita 5, Zabbar St. Patrick u Naxxalajns 4, Marsa Xlok 3. Nitokun kollet il-live għal kull min jixtieq jintervjeni fil-fritu tuso għandna sezzjoni tal-kummenti miftuħa. U naħseb xi ħaġa li tispikka żgur minn dan ir-round tal-logħbiet li rajna fil-Kampjonat Premier hija il-fatt illi bil-Kirkara fetħu vantaġġ ta' 4 punti. Vera li l-bieraħ Slima Wanderers salvaw punt f'logħba kontroversjali ħafna kontra Melita, ma naħseb ħadd ma stenna Joseph Roberto dal-bidu pożittiv min-naħa ta' tim ta' Stefano De Angelis. Jiena ħankun onest miegħek naħseb rigward bil-Kirkara naħseb ilhom għall-aħħar 3 snin jisom jibbildjaw bil-mod ġifieri jista' jkun illi qegħdin jaqtaw il-frott ta' dak illi ħadmu għalih u plus illi wkoll naħseb mindu Michael Valencia rappreżenta bil-Kirkara qegħdin jaħdmu b'mod bil-għaqal ġifieri rajna fejn is-sena li għaddiet naħseb kienu dgħajjef f'ċertu dipartimenti bħal man-nofs nemmen li saħħew id-dipartiment in-nofs anke wara anke l-attakk daw tinsiex huma l-unik huma tim li issa draw waħda u 5 rebħiet infila. Però issa ovvjament jiena naħseb fil-mument ukoll bażikament qed nitkellmu fuq bil-Kirkara, però wkoll naħseb tajjeb il-insemmu fil-Premier League Malti l-affarijiet tajbi li għamlu Slima Wanderers daw tinsiex waqgħu mill-first taraw is-sena l-oħra rebħu tazza ġew it-tielet u issa qegħdin jiġġieldu għalik u naħseb ovvjament il-bieraħ Antonello l-bieraħ tilfu ġiex punti mela mingħajr ma nneħħi l-mertu ta' Melita tittara l-mod kif intilfu dawk il-ġiex punti ġifieri jiena naħseb it-tkeċċija tal-plejer ta' Slima Bierman eżatt nemmen illi kienet naħseb maġla wisq. Naħseb ġifieri ma nafx jekk jaqbilx miegħi Roberto jew le u wkoll kien hemm ukoll ħafna affarijiet li għalija kienu ċari illi kellhom imorru favur Slima u onestament naħseb ħaġa li bqajt imbellaħ illi il-kumment li tal-President Keith Perry wara l-logħba naħseb illi jekk wieħed jaraħ u l-Peter Wanderers naħseb mill-kliem li qal naħseb naf fimtu eżattament fejn irid jasal. Min-naħa l-oħra wkoll jidher illi kellna bidu tajjeb għal Enzo Potenza f'Marsa Xlok, jiena nemmen illi naħseb Marsa Xlok nemmen illi minn kif det il-ħaġa hija naħseb li huwa kellhom problema jista' jkun mal-ex coach, jista' jkun li ma qablux jew ħaġa oħra mhux nidħol fiha, però jidher illi l-bieraħ ta' wirja brillanti. Issa ovvjament f'nofs il-ġimgħa Nofs il-ġimgħa se nkellmu żjed tard. Okej, mela issa naqbdu fuq naqbad Roberto. Punt illi naħseb ma' Joseph nagħmlu fikka Marsa Xlok naf Enzo Potenza Marsa Xlok illi jelbu lil Balzan 2-1. Jena kif ikkummentajt fl-aħħar ġimgħat ovvjament kienet sorpriża il-bidu daqshekk negattiv li kellhom Marsa Xlok, jiġifieri ovvjament wara l-istaġun pożittiv li kellhom l-istaġun li għadda wieħed stenna li daw ħajkomplu jibnu fuq dak li għamlu s-sena l-oħra. Però fattur ieħor li ovvjament anke jmur lura dak li tkellimna qabel fuq Manchester United, jiġifieri pereżempju Winston Muscat is-sena l-oħra jista' jitqies bħala eroj ta' Marsa Xlok li ddaħħalhom fl-Ewropa, eċetera, eċetera, però dal-istaġun bdew ħażin
u spiċċa tilef postu. Ġifieri dik hija il-kundanna jew is-sentenza li jirċievi kull coach. Ovvjament dak li jsir tajjeb qabel jintesa kompletament u ovvjament jekk il-preżent ikun negattiv jispiċċa jitneħħa. Ġifieri dik hija r-realtà li jiffaċċja kull coach. Dwar l-insopotenza naħseb kulħadd huwa konxju dal-coach huwa coach tajjeb, huwa coach ippreparat għalkemm forsi l-istaġun li għadda ma kisibx ir-riżultati li wieħed stenna li ħajjikseb. Però ovvjament ma tiġ tneħħi l-mertu tiegħu meta kien jikkoċċja l-Forjana, ġifieri huwa coach tajjeb ta' livellu. Naħseb li Marcel Schlock la ddeċidew li jneħħu lil Winston Muscat li minn hawn insellimlu. Naħseb li għamlu għażla tajba li marru għall-potenza. Ovvjament ma tridx tiġġudikah fuq logħba waħda, però ovvjament diġà għamel ħafna li waqqaf is-serje negattiva li kellhom Marcel Schlock u daw kisbu l-ewwel punti u l-ewwel rebħa tal-istaġun. Però ovvjament wieħed irid jara in the long run l-effett li ħajħalli dan il-manager Taljan fuq it-tim ta' Marcel Schlock. Mumkin taħt insemmi qabel ma mmorru fuq il-lobbiet. Antonello, jekk ma jimpur. Closer. Rigward il-kara wkoll, Maxwell Maja li il-bira kuntum tar-rebħa kontra Bosta grazzi għal gowl isturja 3 minuti mit-tmiem. Ifhimni waħda, huwa plejer ġifieri li naħseb qed jgħin il-Birkirkara minn kull aspett, ġifieri nemmen illi ovvjament għalkemm issa ħankellem fuq il-logħba nemmen illi Birkirkara qishom qegħdin jaħdmu bħala tim maqut, ġifieri biex dan, però ovvjament ma tistax Antonello tneħħi l-mertu ta' Mosta li baqgħu jirsu tal-aħħar tantu jekk il-gowl ġi l-aħħar ġifieri dawn hemm taw telfa il-Champions ħamlu Spartans. Ġifieri xorta ma tistax tneħħilhom il-mertu. Issa però jidher li Birkirkara u Sliema kif ħatkun l-ewwel nett Birkirkara jiena naħseb illi Qabel ma nitkellmu fuq Birkirkara. Però qabel nitkellmu xtaqt insemmi punt fuq li qal Roberto huwa semma illi intesa il-passat tajjeb ta' Wilson Muscat ma' Marcel Schlock. All right, però naħseb jiena il-membri ta' Marcel Schlock il-President u l-Kumitat nemmen illi tawh il-materjal biex jaħdem, ġifieri nemmen illi saħħewlu l-iskwadra, però ovvjament xilraw ir-riżultati li ġejjin, nifhem dik kienet sorpriża għal kulħadd. Jiena naħseb illi Marcel Schlock naħseb għamlu l-għażla it-tajba li spiċċaw neħħew il-Wilson, ġifieri mhux qed ngħid Wilson huwa coach ħażin ta' xejn minn dan. Imma naħseb dal-istat naħseb Marcel Schlock. Tilfu ħames lobet fuq xulxin. Eżatt il-ħames lobet fuq u kien għadhom bla punt u diġà ġabu l-ewwel punti taħt insopotenza kif Robert ma tistax tiġġudika fuq logħba waħda, però diġà tidher li l-bieraħ urew ċertu grinta kif jilagħbu. Eżattament. Mela, immorru naqra lobbiet ta' nofs il-ġimgħa għandna programm ieħor ta' lobbiet mis-seba' ġurnata tal-Kampjonat Premier, nibdew mill-4 fis-6 ħamlu Spartans Hibernians fis-8:30 Zabbar St. Patrick Marcel Schlock, taw lobbiet li se jintlabu fl-Stadium Nazzjonali ta' Taqali, imbagħad is-seba' ġurnata tkompli il-5-3 ta' Ottubru Victor Tedesco Stadium fis-6 Naċċarajns kontra Melita f'8:15 Balzan kontra Gżira United, nistgħu ngħidu hekk konfronti diretti fin-naħa isfel tal-klassifika. Pawni Mezzina Stadium Kordi fis-6 Mosta Florjana fit-8:30 il-logħba li naħseb kulħadd qiegħed jistenna dik bejn Birkirkara u Sliema Wanderers. Roberto, jiena fil-fema tiegħi żewġ logħbiet huma dawk li rridu naraw. Konnu kummenta Joseph iktar tard. Hamrun Hibs l-4 u il-ħamis Birkirkara Sliema. Nibdew nipprofetu daw iż-żewġ logħbiet qabel ma naqilbu għal temi oħra mill-futbol internazzjonali. Huma żewġ logħbiet interessanti ħafna, ġifieri ovvjament kemm għas-supporters ta' dawn il-klabs, kemm għal min bħalna u osservatur tal-futbol Malti. Huma żewġ logħbiet li fl-opinjoni tiegħi ħajkunu bilanċjati. Ovvjament Hamrun forsi ġejjin bl-ewforija tar-rebħa kbira li kellhom fit-tmiem il-ġimgħa, però naħseb li s'issa aqta' din il-logħba Hamrun
mhux ħanejt li konvinċew daqshekk, jiġifieri jiena konċettiku ħafna. Kemm il-Ħamrun din is-sena ħerġgħu jirrepetu is-suċċess li kellhom l-istaġun li għadda, però ovvjament logħba kapaċi tbiddel staġun sħiħ. Nistennew u naraw jekk hux ħajkun hemm xi forma ta' konsistenza min-naħa tal-Spartans. Hibernians dis-sena bdew tajjeb, kontrarjament għal dak li għamlu l-istaġun li għadda, jidher li t-tim qiegħed tajjeb ħanejdu hekk. Jiġifieri naħseb li tkun logħba interessanti ħafna bejn dawn iż-żewġ timijiet li fl-aħħar mill-aħħar ukoll huma żewġ timijiet ewlenin fil-futbol Malti. Bil-Kirkara Sliema Wanderers ovvjament għandek it-tim li qiegħed fl-ewwel post u t-tim li qiegħed fit-tielet post. Jiġifieri hija logħba wkoll interessanti kif semma tajjeb Sieħbi Joseph. Sliema l-istaġun li għadda kellhom staġun tajjeb ħafna wara li ġew promossi. Bil-Kirkara dis-sena s'issa jidher li qed juru l-aħjar logħob, ovvjament naħseb mod meritat jinsabu fil-qaċċata tal-klassifika, però huwa diffiċli biex tagħmel previżjoni min jista' jirbaħ. Jiġifieri dawn tip ta' logħbiet sakemm ma jiġrix bħalma ġara s-sena l-oħra meta kellna l-konfront dirett bejn Ħamrun u Florjana li ħadd ma stenna li ħajspiċċa b'dak ir-riżultat. Jiena logħbiet bħal dawn nistenna li jkunu logħbiet tajt, logħbiet bilanċjati li ħafna mid-drabi jiġu deċiżi b'episodji differenti. Ġifieri mhux ħanazzarda ngħid ħanipprevedi li ħajirbaħ tim A jew ħajirbaħ tim B. Huma logħbiet bilanċjati li ovvjament jistgħu jmorru kull naħa, speċjalment f'dan l-istel tal-kampjonat fejn għadna fil-bidu. Allura forsi tim kapaċi jkun naqra iktar avventurus milli li kieku din logħba jew dawn il-logħbiet ħajintlabu lejn tmiem l-istaġun. Joseph, ta' min isebbu wkoll li dan huwa l-ewwel test għal Bil-Kirkara nistgħu nsejħulu l-ewwel konfront dirett il-Rich s'issa daw għadhom ma labu tal-logħba ma' Hibernians ma' timijiet relattivament qed jiġġieldu għall-kampjonat jew għall-post fl-Ewropa. Ekku kif qal ġifieri tajjeb Roberto, ġifieri kulħadd ikun qed jistenna daw it-tip ta' logħbiet. Issa ħanibda nikkummenta fuq Ħamrun Hills. Mela Ħamrun Hills bħalissa jinsabu il-raba' u l-ħames fil-klassifika u qegħdin ukoll l-istess punti. Ġifieri bażikament kull tim ħajinżel għall-opportunità illi jikseb it-tliet punti biex javvanza kemm jista' jkun il fuq fil-klassifika. Però naħseb li bil-Kirkara u Sliema ħadd tkun kemm xejn interessanti wkoll. Tgħidli għal xiex bil-kemm għandek kemm xejn iktar, mela bil-Kirkara ġejjin minn 5 rebħiet infila, qegħdin fl-ewwel post. Jiġifieri bil-Kirkara naħseb jiena il-moral diġà qiegħed hemm. Jiġifieri ta' bil-Kirkara. Issa ovvjament kif qed inti naħseb Sliema huma l-ewwel tim l-iktar tim b'saħħtu li s'issa ħajjiffaċċjaw bil-Kirkara. Jiġifieri wara naħseb il-ġiex punti li tilfu l-bieraħ bil-Kirkara, skużani ta' Sliema, nemmen illi ħajinżlu first of all iktar ifferraċjati. Ħajinżlu b'dik ir-rajba li jridu jirkupraw. Sewwax, ovvjament kellmu l-President Keith Pero u l-Coach Paolo Zammitu li qalu li kien hemm ċertu deċiżjonijiet arbitrarji li rriflettew ħażin ħafna fuq ta' Sliema. Però mbagħad jekk il-konfront jintrabaħ minn bil-Kirkara ħajkabru vantaġġ ta' 6 punti fuq ta' Sliema u l-kumplament tal-klassifika f'dan l-istat. Irridu naraw Florjana se jagħmluha Mosta. Ekku, eżatt għax hemm Florjana Mosta, ġifieri bażikament jista' jkun illi jekk jelbu l-Florjana wkoll jelbu bil-Kirkara ħajbqa' kollox kif inhu. Alla volja għadu kmieni biex tgħid, però Sliema kulħadd jaf l-entusjażmu li għandhom il-mod kif qed jilagħbu u nemmen illi ħajinżlu iktar ifferraċjati għax ovvjament jekk imbagħad jilu 6 punti naħseb ħatibda triq verji bsa biex Sliema biex il-ħolma ta' Slimiżi tibda binpem. Però onestament kulħadd jaf Paolo Zammit li għalija huwa wieħed mill-aqwa coaches li għandna f'Malta, naħseb f'dan il-mument jaf il-mod kif għandu idawwar dak li ġara l-bieraħ fil-kamp Slimiż. Mela, ftit kumment ukoll fuq is-serja Taljana fejn Napoli issa jieħdu l-kmand tal-klassifika bi 13 punt.
Juventus 12, Milan Inter u Torino 11 u nibqgħu niżlin bil-kumplament tat-timijiet. Naħseb li t-tema prinċipali ta' dan it-tmiem il-ġimgħa fis-serja kien ir-ritorn tal-goals għal Lautaro Martinez u Dusan Vlahovic, iż-żewġ attakkanti u hekk Inter u l-ħor ta' Juventus li skorjaw doppja ta' kull wieħed. Roberto, ħanibda bik għaliex ukoll naħseb fuq Vlahovic tkellimna l-ġimgħa li għaddiet. Sa fl-aħħar, irnexxielna naraw lil Dusan Vlahovic jitfa' l-ballun fix-xibka, ġifieri jiena mhux ħanejdlek li Vlahovic huwa plejer ħażin, għandi kif taqbad tgħid l-opinjoni personali tiegħi fuq il-livell veru ta' dan il-plejer, però naħseb li meta jkun moħħu hemm u ma jkunx nervuż u ma jkollux dik il-fissazzjoni li bil-fors irid jiskurjaw, naħseb li Vlahovic huwa plejer tajjeb. Forsi mhux xi stilla tipo plejers li ovvjament jagħmlu differenza kull logħba, mhux xi Ronaldo, mhux xi Messi, imma naħseb li huwa plejer tajjeb. Ovvjament jekk iridu ngħidu kollox, ġifieri fl-ewwel ħaġa Juventus reġgħu ddiżappuntaw fis-sens li ħafna possess tal-ballun, però azzjonijiet denji ta' nota ftit li xejn. Però ovvjament Thiago Motta naħseb li nhar is-Sibt wera li għandu potenzjal li veru jkun coach ta' ċertu livell, għamel 3 bidliet tattiċi mhux b'substitutions imma bidliet tattiċi fit-tim għat-tieni ħaf u dawn ħallew effett immedjat. Il-fatt li anke avvanza aktar il-Cup Miners biex ikun spalla aktar viċin ta' Vlahovic naħseb li ħallit effett u anke jiena fejn qabel konni kritika ġifieri ċertu transfers li għamlu Juventus, però dal-plejer ġifieri kull darba li jmiss il-ballun għandu intelligenza tattika tal-blieħ, ġifieri jiena plejer li joġobni immens, anke aktar għat-tielet gowl tal-Juventus, ġifieri daru lejn sieħbu kon se jsaw induna li hemm hu, għamel finta ħalla l-ballun jgħaddi, ġifieri huwa plejer verament tajjeb, naħseb huwa acquist tajjeb ħafna l-Juventus. Ovvjament għadni qed nistenna l-Thuram u l-Douglas Luiz li jkunu parti mill-ewwel 11 għax naħseb once daw iż-żewġ players verament jieħdu fit-tim u jkollhom il-forma li huma magħrufa li naħseb li ħajkompli jgħollu l-livell tat-tim tal-Juventus. Naħseb li kollox ma kollox għalkemm kien hemm 3 drojiet ta' xejn b'xejn. Naħseb s'issa l-bidu tal-istaġun għal-Juventus kien wieħed pożittiv. Ovvjament jekk Vlahovic jibda jiskurja b'mod regolari iktar hemm ċans li t-tim tal-Juventus jikseb 3 punti fil-logħbiet li jirbaħ. Rigward l-Inter, naħseb it-telfa kif tkellimna t-telfa mal-Milan kienet naqra trawmatika għax ovvjament ma kienx mistennija. Anke kien hemm ċertu rumors li kien hemm xi forma ta' tensjoni bejn il-klabb u Lautaro Martinez, eccetera. Però naħseb daw iż-żewġ goals li skurja il-Toro kontra Udinese għenu kemm lilu mentalment u għenu wkoll it-tim tiegħu biex ovvjament jikseb 3 punti ġo ground li huwa diffiċli. Però naħseb li l-Inter din is-sena anke peress li għandhom ħafna logħbiet ma naf jiena xettuka ħafna kemm ħajrnexxielhom jirrepetu s-suċċess tal-istaġun li għadda mhux għax jien supporter tal-Juventus qed ngħidlek ġifieri. Però naħseb li ovvjament they are the team to beat fl-aħħar mill-aħħar, allura l-pressjoni hija kollha fuqhom. U ovvjament naħseb li ħajkun hemm xi tip ta' problemi li Simone Inzaghi ħajkollu jiffaċċja matul l-istaġun. Plus li dis-sena ovvjament kif tkellimt l-ewwel hemm theddida bl-isem ta' Antonio Conte li diġà qed juri li nnexxielu jitfa' lin-Napoli on the right track, daw m'għandhomx logħob fl-Ewropa allura jistgħu jiffukaw totalment fuq il-kampjonat u naħseb li ħajkunu wieħed mit-3 timijiet li eventwalment jiċċallenġja għar-retta tal-iskudetto. Josef, kumment fil-qosor fuq Napoli, ħalli mmorru għal-reklami. Mela, jiena ħalli niġbor kollox qabel naqbel fuq Napoli, mela l-ewwel nett naħseb jiena hemm rigward Dusan Vlahovic, alright, vera ma xafx is-sibka, però naħseb li forsi nisa jsemma sieħbi Roberto,
il-fatt li m'għandux naħseb ħafna min jisqih biex jiskurja. Forsi hemm Zia Yildiz, però naħseb m'għandux dak il-plejer li jittieħ letteralment il-bladem. Ma naqbilx miegħek hawn Joseph ta' tutux għalik ma naqbilx miegħek. Le, imma Robert, Chiesa kien miegħu kien jittieħ il-bladem. Ħanajdlek għalfejn, dis-sena l-Juventus għandhom il-Yildiz, Kop Miners, Nico Gonzalez, Conceição, Douglas Luiz. Turam forsi mhux daqshekk plejer tekniku, ma jekk issemmi daw is-sitt plejers, huma kollha plejers ta' livell tekniku għoli. Plus li ma ninsewx li f'nofs il-ground hemm plejer ieħor tekniku ħafna faġoli li għad isib saqaħ. Ġifieri il-Juventus ilhom ma jkollhom plejer bħal Kop Miners minn żmien Pirlo. Ġifieri dis-sena hemm min jitma' jiena iktar Vlahovic narah li bagħti minn ċertu basic skills tipo ball control, fimt, agility, balance. Taraħ kemm il-darba anke pereżempju jien naf ikollu l-ballun jitilfu għax m'għandux dak it-tip ta' kontroll, m'għandux dik il-touch fina bħal m'għandu plejer pereżempju Conceição nagħtu mod. Taraħ plejer li bil-ballun literalment jagħmel jrid qas kemm hu ħafif u l-ballun jibqa' mkaħħal ma saqaħ li ġifieri hemm min iqassam Vlahovic ħanajdlek. Vlahovic kif qed l-ewwel mhuwiex plejer ħażin, però Vlahovic il-problema tiegħu hija mentali għalfejn. Għax kif ifalli l-ewwel ċans li forsi fl-opinjoni tiegħu jkun ċans ta' gow, daqshekk jisir nervuż, jibda jissuppervja, jitlef il-ballun malajr iktar jiġih kollox ħażin u dik irid jaħdem ħafna fuqha Vlahovic. Jekk iżomm il-kontroll tiegħu innifsu u l-kontroll ta' mentali, tkun ħafna plejer iktar aħjar. Jiġifieri però le, dis-sena l-Juventus għandhom min jitma' l-Vlahovic, għandhom ħafna min jitma' l-Vlahovic, jiġifieri. Però eżatt, le, all right, forsi qed innaqblu sa ċertu punt, però titqis ħaġa Roberto li kważi għandhom it-tim kollu ġdid, jiġifieri jista' jkun li għadhom ma drawx eżattament il-Dusan Vlahovic. Bażikament jista' jkun li għadhom ma drawx il-xulxin, jiġifieri però jiena naħseb li Thiago Motta sena l-oħra kellu l-Bologna, ġifieri daħħalhom Champions League għall-ewwel darba fl-istorja, issa naħseb għandu materjal iktar mill-Bologna nemmen li Juventus jinsabu kif moment għaddejjem ir-ritmu pożittiv ħafna. Mela rigward Inter forsi vera Lautaro Martinez issa skura l-ewwel ġiex gows. All right, forsi vera jista' jkun isib saqajħu hekk, però jiena naħseb kif qal tajjeb Roberto ma naħsibx li ħanerġgħu naraw l-Inter jerġgħu jirrepetu s-suċċess ħabba li wkoll tidher li għadhom qegħdin ħafna out of form u naħseb l-inġeri ta' Barella wkoll jista' jkun li taffettwa ħafna. Ma jidux ninsew ħaġa li l-Inter bħalissa huwa l-iktar tim Taljan kif qal Roberto huwa l-iktar tim to beat. U ħaġa oħra hija illi huma l-iktar plejers li għandhom għan-nazzjonal ġifier bażikament il-main players tagħhom ħajlabu ħafna lof xulxin li jkunu għajjenin. Ġifieri jiena naħseb illi sissa l-iktar tim illi għalkemm bdew ħażin Napoli, però sissa naħseb illi jidher illi Antonio Conte meta jkun bla tazzi ibża minnu. Ġifieri Antonio Conte meta jkun bla tazzi ibża minnu. Ġifieri bażikament sissa mar mal-Juventus u l-Inter u rebaħ, ġifieri nemmen li huwa coach il-futbol Taljan ħajmexxih li jaf il-futbol Taljan rebaħ ħafna tazzi fil-lig Taljan. Ovvjament għadu kmieni biex tgħid li wieħed jista' jirbaħ il-lig, però naħseb Antonio Conte jaf sew il-mentalità kif tirbaħ kampjonat fil-lig Taljan. Kellna wkoll Milan Lecce kienet rebħa pjuttost faċli għal Milan bażikament kitab xejn sakemm instab il-gowl, però jidher li naħseb jiena mal-Milan jidher li naħseb instabet soluzzjoni fl-attakk. Naħseb jiena ġifieri. Mela, grazzi lil Joseph, grazzi wkoll lil Roberto, milli wkoll issa ser ħallina, aħna ħammorru għal waqfa qasira ta' riklami, ibqgħu magħna li wara dawn 3 minuti vera li ħajtlaq Roberto imma ser nitkellmu fuq il-logħbi ta' Champions League illi għandna f'nofs il-ġimgħa. Roberto qabel ma tħallina, previżjoni li tkun Leipzig Juventus? Jalla, jirpu Juventus. Jiena ngħid li ħadkun logħba ta' drum. Tajjeb ħafna. Mela, ibqgħu magħna ħammorru għal riklami Roberto naraw fil-ġimgħa d-dieħla u
Joseph u l-kumplament nitlu lura wara din il-waqfa ta' 3 minuti u nofs. Beauty Wisdom tal-Fgura għall-aħjar prodotti u servizzi ta' sbuħija. Żuru wkoll Nails by Xarawna fl-istess stabbiliment għall-aħjar servizz ta' trattament ta' dwiefer. Wasal eluq żmien ommok, missierek, jew xi ħadd minn tal-familja, għandek xi okkażjoni jew xi attività mal-ħbieb u trid issib restorant tajjeb bikel ġenwin u prezzijiet qalbut ta' kulħadd? Post wieħed għandek issib El-Katalan tax-Xajra fejn issib għażla vasta ta' pizza, pasta, grills u għaġin f'atmosfera b'element familjari. Għal bookings ċempel fuq 21 800 997 jew żur is-sit tagħna għal iżjed informazzjoni. El-Katalan, ir-ristorant għalik. Ant Michael's Butcher tal-Ħamrun issibu l-laħam tal-aqwa kwalità bi prezzijiet raġonevoli. Nippreparaw ukoll homemade għal barbecues, festini u ikliet bħal burgers, braġoli, kebabs, laħam mimli, diversi kwalitajiet ta' salzett u ħafna aktar. Ikollna wkoll fnik ta' Malta, friski u laħam ta' żiemel. Żuru l-ħanut tagħna li jinsab f'Misraħ is-7 ta' Ġunju 1919 fil-Ħamrun fejn kien hemm qabel il-ħanut tal-Women 2000 u taraw bajnejkom li hemm ħadd aqwa minn Michael's Butcher tal-Ħamrun. Għal iżjed informazzjoni żuru l-paġna tagħna ta' Facebook fuq Michael's Butcher il-Ħamrun jew ċemplu 2124 8651 jew 7904 7220. Jiġru xi ċirkostanzi fejn ikollna wkoll xi problemi. Mela, sa dan it-tant ukoll mela niskużaw ruħna li għandna xi problemi tekniċi bil-Zoom tagħna, nippruvaw insolvuhom malajr kemm jista' jkun. Jidher li għal xi raġuni tajna ma insomma sa dan it-tant xorta għadin tisimgħu l-vuċijiet tagħna. Ħalli nilħaq ukoll intikom il-grafiċi bil-lobiet illi għandna ta' mill-UEFA Champions League għada u l-erba. Mela għada ser ikollna dawn il-lobiet Red Bull Salzburg kontra Brest, Stoccarda kontra Sparta Praga, lobit li jintlabu fis-7 kwart, fid-9 Barcellona kontra Young Boys, Bayer Leverkusen kontra Milan, Borussia Dortmund kontra Celtic, Inter kontra Stilla Hamra Belgrad, PSV Eindhoven kontra Sporting Lisbona u Slovan Bratislava kontra Manchester City.
fil-waqt illi l-erba u mbagħad ser ikollna dawn il-logħbiet fis-27 Girona Feyenoord u Shakhtar Donetsk kontra Atalanta fid-9 Aston Villa Bayern Munich, Benfica Atletico Madrid, Dinamo Zagabria Monaco, Real Madrid, Liverpool, Bologna, Red Bull Leipzig, Juventus u Sturm Graz Club Brugge. Magħna fuq il-panel għandna l-Elton Zammit, partitarju ta' Atalanta u għandna wkoll il-Patrick Bach ta' Bayern Munich, Supporters Club Malta, illi maħniex qed naraw fuq iż-Zoom iżda wkoll ma nafx inqalu forsi nqatat l-konnessjoni biss ħares adattant nkunu għal kumment minn Joseph u Elton fuq il-logħbiet li għandna f'nofs il-ġimgħa mill-UEFA Champions League. Nfakkurkom li għandna xi problemi fuq iż-Zoom għal daqstant tal-issa kull ma qegħdin taraw huwa biss il-logo tagħna, niskużaw ruħna ta' kull inkonvenjent. Joseph Elton, l-ewwel kumment fuq il-logħbiet li għandna f'nofs il-ġimgħa b'mod ġenerali għalissa. Mod ġenerali jidher li logħbiet hemm ħafna logħbiet interessanti fosthom ħanibda minn għada naħseb li tal-logħba li ħadd tispikkaja dik bejn Leverkusen u Milan. Ovvjament ħanitkellem rigward it-tim ta' Milan ġej minn telfa ta' 3-1 ma' kontra Liverpool, nemmen illi għada ovvjament Milan iridu iġibu minn jieħdu xi ħaġa mill-partita illi għadha ħajiffaċċjaw kontra l-iktar tim b'saħħtu li hemm fil-Ġermanja bħalissa. Niftakar is-sena l-oħra kienu ħadu lig bla telfa. Però ukoll jidher li għadha l-Inter ħajlqgħu il-lejb il-Sterra Rossa fil-San Siro, jidher li Inter nemmen illi għandhom biex jieħdu l-ewwel 3 punti tagħhom fiċ-Champions League u wkoll ġifieri timijiet kbar bħal Real Madrid, Bayern Munich ħajkun qed jaffrontaw l-Aston Villa fl-Ingilterra illi huwa faċli xejn naħseb minkejja li Bayern Munich huma tim verament b'saħħtu speċjalment għalija naħseb għandhom wieħed mill-aqwa attakkanti, però ovvjament nemmen illi kull logħba fiha storja u naħseb illi speċjalment fejn jidħol il-livell Ewropew nemmen illi jagħti ikollna ħafna sorpriżi. Tajjeb wis Patrick konna qegħdin nieħdu round mingħand kulħadd fuq il-logħbiet li se jkunu f'nofs il-ġimgħa li ma jidħlu fid-dettall. Niskużaw ruħna mill-ġdid jekk m'intomx qegħdin taraw iż-Zoom jidher li għandna xi problemi tekniċi illi qed naraw kif se nsolvu sakemm qegħdin inkellmukom. Mela, Patrick. Okay, selmilkom. Tista' tina l-ewwel kummenti fuq il-logħbiet ta' matul il-ġimgħa li għandna issa b'mod ġenerali però. Ifimni logħbiet interessanti ħafna. Jiena nikkonċentra ovvjament fuq il-tim tiegħi li huwa Bayern away mal Aston Villa. On paper Bayern favoriti ħafna, però huwa klabb tal-Premier League jekk mhux se tmur ġo Villa Park u tirrispetthom taf tiġi xi sorpriża, speċjalment daw ħajlabu logħba ta' konteniment u ifimni il-rekord li għandna Aston Villa ma minix sejjer fi żballa bnilhom darba final u ħadu inna. Ġifieri wieħeb xejn għalihom qiegħda l-istorja. U ħafna drabi li jiġri huwa overconfidence meta tkun ħafna aħjar minn daw it-timijiet. Barra minn hekk kif huwa dawn huma Premier League. Mbagħad hemm logħbiet oħra interessanti ħafna iktar li ħansegwi huwa Leipzig mal-Juventus u naħseb illi hija logħba li ħaturi ħafna il-livell fiex qegħdin il-ġiex kampjonati. Però il-Juventus huwa għalkemm ibatu biex jieħdu t-tazza huwa klabb li għandhom id-DNA ta' Champions League u huwa tim li żgur ħajati sfida kbira lil Leipzig. Dawk il-ġiex partiti jien narhom l-iktar interessanti għal din il-ġimgħa. Elton, l-ewwel kummenti tiegħek fuq il-logħbiet li għandna f'nofs il-ġimgħa jekk jogħġbok. Jiena bħala logħbiet interessanti qed nara Arsenal u PSG u Leverkusen u Milan. Bħala logħob li ġibdu li għajnejja fuqhom, apparti li il-format kif inhu qisu qed joġobni li inti daqqa tilab ma' tim kbir għandek ġistimijiet kbar, ġistimijiet qisu ta' nofs u ġistimijiet qisu naqra iżgħar.
li tilabt mill-lobbiet ma' 8 timijiet differenti tajjeb għax mhux tilabhom away mal-istess tim, ġifieri ġol grupp ħa tilab mill-lobbiet ma' tim ħa tilab ma' timijiet u tevalwa l-potenzjal tiegħek ma' ħafna kampjonati differenti. Rigward tal-Atalanta bdejna tajjeb, żammejna draw l-Arsenal, labna logħba ħafna difensiva tajjeb magħhom u mhux aktar ġiġa labna magħhom daw tlifna waħda f'ġo San Siro mbagħad konna rbaħnilhom away 3-1 u konna dik l-ewwel partiċipazzjoni tagħna u konna bdejna l-grupp ta' kienet. Issa tittara naqra peress li għandhom sitwazzjoni naqra ta' pajjiżhom daw ħajlabu ġo l-ground ta' Schalke, ġifieri jisom mhux ħajkunu home. Il-logħba naħseb ħadd tkun 50-50 għax jisom tampar xulxin timijiet. Bija issa naraw x'jas dak u nsegwi naqra t-timijiet Italjani l-oħrajn tipo l-Juventus u hekk. Recording in progress. Recording stopped. Mela, mill-ġdid niskużaw ruħna forsi għandna titsaret tekniċi għal-issa se jkollkom nistgħu bil-ħutijiet tagħna biss. Mela, Patrick, Bayern Munich għandkom konfront interessanti ħafna kontra Aston Villa nhar il-nerba ġejjin. Kemm tistenna minn din is-sfida? Ovvjament rebħa għal-Bayern għal-kemm ħajlabu away. Diġà semmejt li tilab b'rispett kbir. Il-Bayern għaddejjem minn forma tajba ħafna. Għadna kemm labna mal-Leverkusen home fejn iddominajna mill-bidu sal-aħħar, Leverkusen skurjaw bl-uniku xut li taw fil-lasta u l-Bayern kienu dominanti laqtu l-lasta, insomma kien hemm dominazzjoni li tidher sew ġifieri fuq iċ-Champions ta' Ġermanja. Issa ma għandhom tantx nimdori ngħid Champions ta' Ġermanja għal timijiet oħrajn, imma ikollok tidra wkoll dawn l-affarijiet kultant jieħdu pawża l-Bayern. Inħoss il-pedigri tal-Bayern huwa superjuri għal tal-Aston Villa, ġifieri mingħajr ma nkun arroganti nħoss li ċ-ċansijiet huma 60-40 għal-Bayern. Però din il-partita toqgħod ħafna attent. Li għandna tajjeb il-Bayern bħalissa li hemm ħafna players in form. Allura mhux isna qed niddependu fuq Harry Kane biex jaqlana meta nkunu f'xi diffikultà. Imma il-gows ġejjin minn kullum kien minn kulħadd u meta tiġib tim tkun dit-tip ta' forma. Għadu kmieni biex ikollok it-top form, ġifieri xi biex tirbaħ il-Champions League tippikja qis f'Marzu, imma fimni. Ma jagħmilx ħsara li tibda staġun dak tip ta' forma, dak it-tip ta' gows ġejjin il-ħin kollu. U jiena li ngħid huwa li mill-aħħar weekend meta ġejna draw mal-Leverkusen juru wkoll is-saħħa tal-Leverkusen illi baqgħu kalmi marru minn fuq u baqgħu kalmi ħafna u tattikament il-Leverkusen u rew illi għandhom players tajbin u coach bravissimu. Ġifieri li nixtieq nsaqsi tippermettu li huwa li mistoqsija li kienet u kif hawn il-kollegi tagħna jekk bħali kontu xettiċi b'dan il-format il-ġdid u issa bil-mod qed tħossu li beda jintoġob. Nixtieq dan x'jiena konċettiku ħafna ta' dan il-format. Jien ngħid għalija bħala format tajjeb ħafna. Anzi, jiena mill-ewwel bdejt favorih dan il-format, il-format, ovvjament tista' se żviluppaw l-affarijiet. Elton Joseph, x'taħsbu? Jiena naqbel, oġobni. Imma qabel kif rajtu l-ewwel da qabel ma beda kont naqra xettiku. Kienet ir-raġunal tiegħi. Kont għadni ma nafx kif ħajaħdem sa qabel kważi beda. Ekku. Qisu li tista' tintaqa' ma' timijiet differenti. Huwa xi ħaġa sabiħa anke dawk it-timijiet iż-żgħar li ma tantx jitlu. Fimt, ħajlaqtu 8 timijiet differenti ġo staġun wieħed. Mhux ħatlaqqa 3 timijiet biss bħal qabel u kien ikollok tim wieħed kbir ġo dak il-grupp. Le, jiena ġifieri bħal ma qal tajjeb Patrick konċettiku ta' tantu hekk illi għamilt sena nistaqsi kif ħadd titlab għax onestament ma stajtx nifhem xejn
kif ħatkun għax kulħadd bada ġej qisu li, ġifieri qedna ġifieri nistgħu nlogħbu kontra t-timijiet kontra Taljan u hekk. Però naħseb issa kif qal tajjeb Elton nisu wkoll qegħdin jagħtu hemm timijiet li ma tantx huma tajbin jew inkellma mhux tal-livell Ewropej illi wkoll qegħdin qegħdin jesperjenzaw dan il-format il-ġdid illi wkoll ġifieri jistgħu jiġu ma' timijiet tal-livell tagħhom u forsi javvanzaw oħra. Ġifieri s'issa naħseb qiegħed pożittiv. Naqbel magħkom. Mela, l-ewwel konna nitkellmu fuq it-timijiet Ġermaniżi u Joseph għandu naqra rik jekk jogħġbok. Bayern Leverkusen Milan, sfida diffiċli ħafna, ġust intu tilabu kontra Leverkusen u fl-ewwel ġurnata marru ġewwa Rotterdam għand il-Feyenoord u għamlu ħerba. Ekku onestament hija logħba diffiċli ħafna mhux ħanillek li jiena qalbi maqtuwa ġifieri nemmen illi kapaċi nieħdu xi ħaġa minnha l-logħba nemmen li bidlu ħankun kuntent. Kif qal Patrick kontra Bayern Leverkusen ma taw xut fil-lasta wieħed nittama Patrick li għadha ma jagħtu xejn xuttijiet fil-lasta. Nittama, però bħalissa kif qal tajjeb Patrick għandhom coach bravissimu, coach illi naħseb kien plejer tajjeb ukoll però ħadd ma stenna li mill-ewwel ħajjagħmel isem tiegħu fid-dinja tal-sejjer żball Patrick laqqas din is-sena għadhom ma tilfuh dal-Leverkusen jekk min is-sejjer żball u x'hekk. Tilfu logħba? Tilfu logħba jidher ħadu l-ewwel telfa, imma kemm ilu magħhom da ġiex partiti żbalja. Tnejn il-final mal-Atalanta. U din ma tistax tgħid li żbalja għax il-Leipzig ħarġu ħafna tajjeb dis-sena. Ma tistax tibqa' dejja għal dejjem. Għal-mument sejt Elton l-irbaħtu għamal Leverkusen, skużani. Ma aħna qed nitkellmu fuq lig. Eżatt, ġifieri bażikament kull magħhom kemm tilfu telfa waħda ġifieri jafu wkoll huwa plejer li rebaħ ukoll il-Champions League li kien meta kien plejer rebaħ il-Champions League ġifieri jaf. Ma' tliet timijiet, Ma' tliet timijiet, eżatt, ġifieri jaf ukoll minn fejn għandha fuq in-naħa l-oħra qiesna dawn l-aħħar xahar il-Milan qiesna ħadna spinta l fuq speċjalment bir-rebħa tad-derbi kif għedna Inter fl-Italja għal team to beat u naħseb anke għandhom biex jikkompetu fuq livell Ewropew, ġifieri nemmen li dik ħattina spinta il-fuq, pero at the end of the day jiena naħseb tim Ġermaniż huwa dejjem tim Ġermaniż u anke jekk tara n-nazzjonal il-Ġermaniżi huma dawk it-tim li ma jaqtaw qalbhom qatt ġifieri dejjem jibqgħu b'dik il-grinta dejjem jibqgħu jiġġieldu u jiena nemmen illi għada Bayer Leverkusen nemmen illi ħajinżlu b'saħħa ovvjament ħajinżlu naqra naħseb mhux b'saħħa ħajinżlu naqra biktar konfidenza wara rebħa ta' 9 goals. Però mbagħad Milan naħseb aħna ħaninżlu fil-ground b'tali mod li Milan iridu jiddawru dak li ġara 15 ilu kontra Liverpool. Jekk alla ħares qatt nerġgħu nagħtu l-performance li tajna kontra Liverpool fl-ewwel ta' Champions League nemmen illi mhux telfa imma tkaxkira. Mela, Elton intom naħa tagħkom anzi, nżilgħu fil-ground tal-ke kontra Shakhtar Donetsk bittama tkomplu fejn ħallejtu kontra Arsenal. Ifhimni di ħad tkun logħba differenti minn tal-Arsenal tax mal-Arsenal ma stajniex ma tistax tafdhom l-Arsenal għax tant huma faċli jekk tiżbalja daqshekk ħajiskurjawlek hu. Ma daw forsi għandna naqra ċans iżjed. Issa aħna bħala tim fl-Ewropa iżjed nilagħbu aħjar milli fl-Italja. Fl-Italja il-logħba tkun jagħlquk u tkun diffiċli ħafna. Naħseb fl-Ewropa it-Taljani ħanitkellem għalina l-Atalanta. Toġobna iżjed il-logħba għax għandna players li jistgħu dak bil-ballun u insibu iżjed miftuħa. Fl-Italja mbagħad qed imbagħtu għax kulħadd jagħlaq fl-Italja. Ġifieri kif qed lek l-ewwel jisa logħba ta' 50-50 ma' Shakhtar daw tlifna waħda 40 ilhom waħda diġà fl-ewwel staġun tagħna fiċ-Champions League. Ġifieri issa naraw bej il-problemi li għandhom ta' pajjiżhom u daka forsi tkun naqra favorina. Mela, hemm żewġ logħbiet interessanti li ħajkunu f'nofs il-ġimgħa Arsenal PSG u RB Leipzig Juventus. Kif qed taraw dawn iż-żewġ logħbiet? Peter ħan nibda bik minħabba l-fatt li għandna tim ieħor Ġermaniż fil-kredu. Leipzig Juventus.
Fimni, Leipzig għadin forma tajba wkoll bħalissa. Il-fatt li qegħdin home naħseb ħajtihom dik naqra vantaġġ. Però jiena mhux se nilgħab xi konfidenza kbira kontra tim bħal Juventus illi għax ċertu timijiet ħanajlek anke kif semma tal-Atalanta, meta tiġi biex tilgħab iċ-Champions League il-motivazzjoni hija 10 darbiet iktar. Jiġifieri l-Atalanta bit-tim li għandhom alright maqjusin bħala tim tan-nofs, imma meta jiġu biex jilagħbu fl-Ewropa mbagħad fimni. U l-istess meta jilagħbu ċertu timijiet kbar, il-Milan pereżempju, Galjani kien jgħid id-DNA tal-Milan huwa Champions League. Ġifieri għandhom rekord tajjeb ħafna pereżempju l-Milan mal-Bayern. U ma tistax tafdhom. Ġifieri jiena narhom 50-50 daw il-logħbiet. Għax l-esperjenza qegħdem u l-mentalità qegħdem. Issa juri wkoll imbagħad kemm l-organizzazzjoni tat-tim ħajitfgħu din il-motivazzjoni fil-plejers li hemm illum biex iżommu dik it-tradizzjoni li ħadd ma jista' jmerja. Mela, Arsenal PSG. Eltin, Arsenal. Fimni, Isa logħba ta' 50-50 ukoll li ta' bejn u ieħor li għandhom l-Arsenal ħajkunu naqra żjed dak għax qegħdin ħajkunu home. Hija iridu jilagħbu b'ritmu għoli iżjed milli jilagħbu magħna għax inkella x'ismu. Ma dawk ix-timijiet li jisom jattakkaw ġifieri naħseb il-logħba ħadkun sabiħa dik, ħadkun miftuħa. Eżatt, għandna żewġ timijiet li jilagħbu futbol ħansejħu futbol offensiv ħafna u Arsenal ukoll nifittxu l-ewwel rebħa. Joseph x'inti tkun int fuq dawn iż-żewġ logħbiet? Mela Leipzig Juventus nemmen li l-istess tim Ġermaniż ħajkun home ġifieri nemmen it-tim Ġermaniż ġol Ġermanja huma fighters naħseb ħadkun diffiċli, però fuq imbagħad hemm Juventus naħseb li s'issa fl-Italja għandna l-unika tim li għadu ma qalax gol u naħseb ta' prestazzjoni mill-isbaħ fl-ewwel logħba meta qeleb meta ħareġ rebbieħ bl-iskor ta' 3-1 ġifieri jiena nemmen li l-istess ħadkun logħba nemmen li hija 40-60 favur il-Juventus. Nemmen jiena. Issa rigward Arsenal u PSG, jiena ħanamilha Elton qal 50-50. Jiena ħanamilha 55-45 favur l-Arsenal. Ħanagħti vantaġġ naqal l-Arsenal tgħidli għal xiex l-ewwel nett ħajkunu hom. U dik femeris l-Arsenal tgħin ħafna. Però t-tieni ħaġa hija illi naħseb il-PSG nemmen illi jista' jkun li tluq ta' jaqqaffett fuqhom naqra. Nemmen illi għadhom ma sabux dak il-lider fit-tim kif kien Kylian Mbappé. Ġifieri, anke ġifieri fi Franza m'hemmx jisa mhux qed naraw dawk il-PSG jilagħbu hekk, mentri l-Arsenal huma tim fast ħafna għal mod kif jilagħbu. Ġifieri jiena nemmen illi għad Arsenal ħad toħroġ rebbieħ għax nemmen jien issa jaf tiġi storja oħra. U l-Arsenal għandhom plejer importanti nieqes Odegaard. Dik ukoll, dik forsi taffett magħhom naqra. Però still naħseb l-Arsenal għandhom bankina wkoll li naħseb tgħinhom. Imma kien lej l-aħħar kien x'intasal l-azzjoni lej il-kaxxa kien dak il-plejer importanti naħseb tagħhom jien. Diki. Il-fuq. Antonello fuq not oħra fuq il-logħba tal-Leverkusen Milan qed nara fuq sajt fuq bib tiegħi minn Milan, ġifieri jiena onestament l-aħbar għadha kemm waslet hija aħbar li jiena ma nqaħħix bħala tajjeb jidher illi għadha minn flok Tomori ħajkonna il-Strinja Pavlovic li ħajibda fid-difiża. Jiena nemmen illi oġġett tajjeb ma tmissux, ġifieri jiena ma naħsibx illi huwa mument fejn inti tibdel persuna fid-difiża speċjalment meta ħadd tilgħab ma' dawk li bħalissa huma l-ġganti tal-Ġermanja. Mela, wasalna biex nagħlqu wkoll Patrick. Bayern Munich Supporters Club, l-aħħar aħbarijiet mill-klabb tagħkom jekk jogħġbok. Mela, bħalissa l-iktar ħaġa li għandna anke minħabba forsi dan il-format hawn demand enormi għall-biljetti biex imorru jaraw il-Bayern sija home u sija away. Aħna għandna relazzjonijiet eċċellenti ħafna mal-klabb il-Ġermanja. Biss nista' ngħidlek illi kontra l-Leverkusen kellna 46 biljett ta' fans Maltin li marru jaraw din il-logħba. Ġifieri
u kien hemm ukoll Oktoberfest, allura kien hemm inċentiv li dak li jkun jara logħba top u jgawdi naqra l-atmosfera hemmhekk tal-birra. Però jiena nħossib il-biljetti ġifieri, nista' ngħidlek illi qatt ma kelli dak it-tip ta' demand ġejjin għall-biljetti. Jiġifieri hemm ħafna l-entużjażmu u aħna proud illi l-fans tagħna nippruvaw naqduhom 100%, qegħdin viċin ħafna 100%, ġifieri anke għat-top matches. Barra minn hekk aħna soltu ikonna kull logħba jkollna nintaqgħu hemmhekk u qed ikollna tendenzi tajbin ħafna. Bħala organizzazzjoni fimni għadna kemm illanċajna vetrina tgħidli vetrina ma għamilna vetrina biex nżommu dawk il-memorabilia li huma ta' ċertu preġu ikunu on display fosthom għandna ktieb enormi dan tal-injam jiżen 30 kilo dal-ktieb. Li konna xtrajnieh meta il-Bayern nagħlqu 111 il-sena kien ħareġ hekk. Ġermaniżmi jagħmlu eżatt fis-sens dawn l-affarijiet. 111 sena għandek l-istorja kollha, ktieb enormi kif għadlek bil-qoxra tal-injam u qiegħed issa centerpiece fil-klabb tagħna. Il-klabb tagħkom jinsab? Villambrosa State il-Ħamrun u għandek issa barra Bayern Arena. Grazzi ħafna lilek Patrick, mela grazzi lil Eltin u grazzi. Jekk ma jimpurtax qabel tara Antonello l-ewwel net jiena naf kemm il-Bayern Supporters Club jagħmlu xogħol tajjeb, jiġifieri għax jien għandi ħabib tiegħi is-Sur Mark Mikallef tar-Rabat li huwa involut ħafna fil-Bayern Supporters Club. Kaxxer tagħna u wieħed Eżatt, forsi ma naf jiġifieri Morġi li l-klabb jiġifieri. Però il-bieraħ ħafna nixtieq nixbet l-attenzjoni illi ġie ffurmat il-Milan Club Malta ġdid il-kumitat, nirringrazzjahom ħafna tax-xogħol li jagħmlu, però nixtieq insellem mod speċjali lil sħabi tal-Milan Ultras Malta u l-unika klabb ta' Ultras ġol pajjiż u ovvjament dejjem jagħmlu l-atmosfera waqt il-logħob u wkoll jagħmlu minn kollox biex il-membri tal-Milan uħossomhom u ta' dan nixtieq insellem il-kapo Kert Zammit u l-viċi kapo Luke Magri u lit-tim kollu tax-xogħol tajjeb li jagħmlu. Ukoll nawguraw il-ħidma tajba lill-Kumitat il-Ġdid tal-Milan Club Malta, ovvjament nittamaw li f'xi wieħed mill-programmi futuri tagħna narawhom ukoll fuq il-panel ta' botta u risposta. Mill-ġdid niskużaw ruħna kellna xi problemi tekniċi fil-lat viżwali għat-tielet parti tal-programm x'ma ġewx mill-kontroll tagħna. Issa nippruvaw naraw kif se nsolvu l-problemi għall-ġimgħa d-dieħla, però grazzi lil Eltin Patrick u Joseph talli oġobu minnhom jidħlu magħna għal din il-biċċa, grazzi wkoll l-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom il-Katalan, Michael's Butcher u The Barber u nħeġġitkom tużaw is-servizzi tagħhom għad indirettament tkunu qegħdin tgħinu lilna wkoll biex inkomplu ntellaw il-programm bl-aħjar mod possibbli. Dan il-programm ukoll minn ftit ieħor se jkun fuq il-YouTube page tagħna għaldaqstant fl-intereta tiegħu, għaldaqstant importanti li titħlu hemmhekk u tagħmlu subscribe ħalli ma titilfux xejn mill-kontenut illi qegħdin noħorġu għal minn żmien għal ieħor. Il-serata tagħna għadha ma spiċċaw, daqs 20 minuta oħra jidħlu intellaw ir-riżultati tal-lum mill-kampjonat taż-żgħażagħ sezzjoni A. Nkun l-okkażjoni biex nirringrazzja lil Carlo Pat talli ta' kuljum jibatilna dawn l-aġġornamenti fuq l-4 kampjonati taż-żgħar. Mela, jiena għalissa ma tfadal xejn ngħidilkom. Il-lejl it-tajjeb il kulħadd minn għandi Antonello Labela, ħudu ħsieb il-ġimgħa d-dieħla lotta u nisposta jirritorna fl-istess ħin nisperaw il-problemi tekniċi illi kellna l-lejla nkunu solvejnihom. Ħudu ħsieb. Botta u risposta ġie mwassal lilkom grazzi għal Beauty Wisdom, El Katalan, Michael's Butcher tal-Ħamrun u The Barber Room.